Il-Partit Nazzjonalista għandu saħħa tal-konvinzjoni u determinazzjoni li jwassal il-messaġġ tiegħu u jieħu l-partit għand il-poplu Malti u Awċi. Għal Adrian Delija dawn l-aħħar ġimgħat servew bħala opportunità għalih u għall-Partit Nazzjonalista biex imur fl-Eru u jkun viċin il-ħaddiema u l-familji. Jiena tlaqt kollox biex nidħol fil-Partit Nazzjonalista mhux meta kien fil-glorja tiegħu imma meta kien fil-qiegħ. Meta kien ġarrab l-ikbar żewġ telfiet elettorali u dħalt fil-partit għax nemmen li huwa il-partit tal-Maltin u l-Awċin, il-partit tal-verità, tat-tajjeb, tas-sewwa, tad-demokrazija, tat-tolleranza, tal-ġustizzja, il-partit illi m'għandux għalfejn ikun korrott biex itejjeb il-pajjiżna. Ex qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta ndirizza l-mijiet ta' attivisti li attendew biħġara ma' riċeviment annwali fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista biex jiġu skambjati l-awguri għall-ewwel tas-sena. Grazzi tal-li ġejtu biħġarkom ġewwa d-Dar Ċentrali tagħkom biex tagħtu l-appoġġ lill-Partit Nazzjonalista f'mument fejn il-Partit Nazzjonalista moħħad ħlifkom il-koll. Quddiem sala pakketta bin-nies, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fisser kif fil-festi huwa ħass il-polsa dawk li huma l-aktar vulnerabbli. Mort bdej dawk li m'għandhom saqaf fuq rashom, mort bdej dawk li mhumiex sejrin tajjeb f'dal-pajjiż fl-aqwa żmien. Mort lura fl-eruq tagħna ta' partit illi huwa il-partit tan-nies. Huwa spjega kif il-mod il-ġdid li qed iwassal fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista jesiġi l-partit jiftaħ qalbu u idejh għan-nies. Qatt il-Partit Nazzjonalista m'għandu jagħmel l-iżball tal-arroganza. Il-Partit Nazzjonalista l-mod ġdid li nara jien huwa l-partit li jiftaħ widnejh, li jiftaħ idejh, li jiftaħ qalbu għal kull Malti u Awċi ta' rieda tajba. Adrian Delija tkellem fuq punti oħra rikorrenti bħal l-isfida tal-immigrazzjoni, il-valur tal-ħajja mill-konċepimenza għal-mewt u l-korruzzjoni li l-gvern ippermetta li nħakem minnha. U insista li l-Partit Nazzjonalista ma jistax joqgħod kwiet quddiem negozjati oxxeni li jmexxi Konrad Mizzi u se jkun qed ikompli l-kawża tiegħu kemm fil-qrati u fil-Parlament kull mezz possibbli. Il-kap tal-Oppożizzjoni reġitenna l-garanzija tal-Partit Nazzjonalista lil kull Malti u Awċi li jkollu saqaf fuq rasu u jkun hemm għal min sejjer tajjeb u anke l mhux sejjer tajjeb fin-negozju. Adrian Delija wassal messaġġ ta' kuraġġ lill-attivisti u t-tesserati biex jikkumbattu l-isfidi u flimkien idawruhom f'opportunità.